Fl-aħħar 3 snin, il-Malta Enterprise approvat aktar minn 14,000 applikazzjoni fl-iskema Microinvest b'aktar minn 140 miljun euro fajnuna lin-negozji. Il-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri ħabbar li l-iskema ġiet aġġornata u se tibqa' topera bejn l-2026 u l-2030. L-iskema hija mmirata lejn negozji żgħar, self-employed u għall-ewwel darba intrapriżi soċjali. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Xkembri qal li l-iskema tintroduċi sostenn immirat lejn il-ħaddiema u għalhekk se jingħata dak li sejjaħ bħala top-up fiskali għaż-żidiet fiskali fil-pagi implementati fl-2026 u fl-2027. U allura dawk l-impjegati li ilhom aktar minn 4 snin ma' dak in-negozju jekk l-impjegat tagħhom iżidhom fil-paga u pereżempju ngħidu aħna jżidhom 100 euro fix-xahar għal 1200 euro fis-sena, dak l-ammont il-Gvern ikopri 65% ta' dik iż-żieda, jiġifieri 780 euro, u jekk negozju f'Għawdex jew tal-familja jew mmexxi minn mara jew nkella social enterprise, dik iż-żieda saħansitra titla' għal 1,020 euro minn 1,200. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise, George Gregory, qal li l-iskema ġġornata tirrifletti l-impenn li jingħata aktar appoġġ lin negozji f'Malta u Għawdex biex jinvestu, jinnovaw u jikbru b'mod sostenibbli. Biex negozju jkun eliġibbli jrid iħaddem mill-inqas persuna waħda u mhux aktar minn 50 persuna u jkun jista' jirċievi għajnuna skont ir-regoli. L-iskema se tibqa' miftuħa sal-aħħar ta' Diċembru tal-2030.